F'jum wieħed ħarġu żewġ statistiċi dwar l-impjiegi u li kkonfermaw ir-riżultati miksuba minn pajjiżna. Statistika tal-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika Ewropew, ikkonfermat li fl-Unjoni Ewropea kollha huma biss l-Awstrija u l-Ġermanja li f'Novembru kellhom rata ta' qatt inqas minn ta' Malta. Ir-Repubblika Ċeka kellha l-istess rata ta' Malta. Malta kellha rata ta' qatt ta' 5.8%, il-Ġermanja 5% u l-Awstrija 4.9%. Ir-rata medja fl-Unjoni Ewropea hija 10% u fiż-żona euro 11.5%. Statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika f'Malta, l-NSO, uriet kif bejn Lulju u Settembru dawk jaħdmu biqlieħ żdiedu b'aktar minn 6,400 persuna. F'dan il-perjodu kienu aktar minn 184,000 il-persuni jaħdmu li jfisser 51.6% tal-popolazzjoni b'età ta' iktar minn 15-il sena. Jekk wieħed jieħu l-età ta' bejn 15 u 64 sena kienu 64% dawk b'impjieg. L-ikbar rata ta' impjiegi kienet irreġistrata fost dawk bejn 25 u 54 sena. Hawn kienu 76.4% dawk illi kellhom impjieg. Dwar dawn l-aħħar riżultati kummenta l-Partit Laburista li qal li mingħajr dubju dan ir-riżultat huwa wieħed li jnissel kuraġġ biex ikompli jsir aktar xogħol. Il-Partit Laburista żied jgħid li minkejja dawn ir-riżultati gvern immexxi minn Joseph Muscat mhux se jinqata' mir-realtà tan-nies. B'hekk se jibqa' jaħdem sabiex ikun hawn iktar xogħol u fl-istess waqt ikunu miġġielda l-abbużi.